Il-Pulizija mhux qed tinvestiga l-kuntistabli li għamlet il-filmat permezz ta' TikTok, iżda tinvestiga allegazzjoni dwar il-mod kif inġieb in-numru tat-telefon tal-persuna li xeret l-istess filmat fuq il-midja soċjali. Il-Pulizija tinvestiga fuq allegazzjoni li għamel is-sit ta' dik il-page fejn dan allega li ċempillu xi ħadd biex ineħħi il-video. Jiġifieri il-Pulizija mhix tinvestiga, mhix tajt mhix tajt li dak il-video ħadet gost bih, però mhix tajt li qed tinvestiga lill-Pulizija għax tellat il-video fuq il-midja soċjali, iżda li għax allegatament użat il-mezzi tagħha biex issa dawn x'qed jgħid min għamel ir-rapport. Użat il-mezzi tagħha biex ġabet in-number tiegħu. Hekk stqar is-Segretarju Eżekuttiv tal-Malta Police Association Johan Mifsud waqt intervista fil-programm Net Live. Mifsud tenna li jinsab diżappuntat li meta l-Pulizija barranin jagħmlu video hekk infaħruhom, iżda meta l-Maltin jagħmlu l-istess immaqdruhom. Mela tajjeb għax naraw pulizija barrani jisfen u jtella video nixxerjaw mad-dinja kollha u ngħidu kemm huma sbieħ u kemm huma ħelwin, di għax insertat pulizija Maltija irridu ngħaddu żufjet biha. Tul il-programm kien hemm mistieden ukoll il-preżentatur Peppi Azzopardi fejn tenna li l-korp tal-Pulizija għandu dmir li jinvestiga każijiet aktar serji minn dan. Dajfa ma' minnu m'għamilu b'saħħtu, dajfa ma' min għandu l-poter politiku. U mbagħad b'saħħithom ma' tfajla li għamlet żifna. Tindula kemm ma m'għandhom sens ta' direzzjoni. Ġirdu ngħidu illi l-Pulizija ma timxix ma' kulħadd l-istess. Di l-problema fil-verità, il-Pulizija ma' min għandu l-poter politiku tal-flus mod. U ma' ċittadin komuni ma' lajla arrestawhom, nitfawhom iċ-ċib, inħalluhom hemm jistennew sakemm inkellmuhom, eċċetera, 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 ġifieri. Intant Johan Mifsud qal li bil-filmat li sar mill-Pulizija ma sar l-ebda reat kriminali u li l-istess assoċjazzjoni għandha filmati li huma ħafna qar minn hekk u qatt ma tieħdu passi fil-konfront tan-nies involuti.